Fil-każ tal-vjolenza domestika li ġie akkużat bih l-eks President tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina fil-konfront ta' martu, il-qorti tal-familja għandha idejha marbutin. Dan hekk kif il-Maġistrat Lara Lanfranco l-ħamis filgħodu mistennija tagħti s-sentenza tagħha fil-każ. Il-proċeduri fil-konfront ta' Robert u d-deputat estremista Carol Aquilina imbdew wara li ġie rappurtat lill-Pulizija minn Martu stess ġimagħtejn ilu. Nhar il-ġimgħa 30 ta' Mejju uffiċjal tal-Pulizija qassam mad-dar tal-familja sema kommozzjoni kbira ġejja minn ġewwa u l-mara talbet għall-għajnuna tiegħu. Sussegwentament hija ġiet assessjata minn professjonist tal-appoġġ li wkoll waslu għal konklużjoni li din tinsab f'riskju serju. Waqt li mandat ta' arrest mitlub mill-Pulizija ġie rrifjutat mill-Maġistrat Kevin Azzopardi, diversi għaqdiet favuri drittijiet tan-nisa kkritikaw id-deċiżjoni li fissret li Robert Aquilina seta' biss jintalab imur minn jeddu fid-depo biex jiġi interrogat. It-tlieta filgħodu huwa kien imħarreg biex jidher fil-qorti tal-familja bħala proċeduri li saru wara bibien magħluqin u l-midja ma setgħetx tkun preżenti. Hawn Aquilina ġie akkużat fost l-oħrajn li żamm lill-martu kontra l-volontà tagħha akkuża mill-aktar serja. Is-Sawa News infurmat li l-qorti għandha idejha marbutin propju minħabba l-fatt li fl-awla tal-Maġistrat Martu għażlet li taħfirlu minkejja dak kollu li għamlilha. B'hekk skatta artiklu 453 tal-liġi kriminali u fis-sentenza l-ħamis Aquilina jista' biss jiġi illiberat mill-akkużi kollha għalkemm probabbilment jiġi mwissi dwar l-azzjonijiet mill-aktar serji tiegħu. L-istess mistennija twissija lill-vittma wara d-deċiżjoni tagħha li twaqqa l-akkużi.